Il-ftehim li l-Maltco u l-Gvern iridu li riċevituri tal-lottu jiffirmaw fih 80 paġna fil-maġġoranza tiegħu mimli termini legali. Minkejja dan mingħajr l-ebda konsultazzjoni riċevituri nataw 3 ijiem biss biex jiffirmaw dan il-ftehim. Minħabba li l-ebda riċevitur li għat membru fil-Union ma firma l-ftehim, twaqfet is-sistema kompjuterizzata u għalhekk numru kbir ta' banek tal-lottu kellhom jalqu. Wara l-Gvern dam 3 xhur, il-Maltco u l-Gvern damu 3 xhur jiddiskutu, ma nipretendux li aħna fi 3 ijiem kellna naqbdu nissottomettu hekk id-deċiżjoni tagħna u b'kuntratt li jgħidlek jew tiffirmah jew nintfilek it-termina. Fil-fatt illum it-terminal huwa mitfi. Fi kliem il-Viċi President tal-Union ta' riċevituri tal-lottu, il-Gvern huwa responsabbli għal dan kollu wara li kiser il-wedi li jagħmel bil-miktub li riċevituri. Ma il-Gvern żgur għandu l-poteri li jressaq il-partijiet konċernati, jisma' lilna, jisma' lilhom u jipproponi kif kien jagħmel John Dallet minn sin ilu għax kien jaħdem, kif spjegajt lin-nies hawnhekk jiena, hekk kien jaħdem minn sin ilu u kien jasal fir-riżultati. Din id-darba sfortunatament il-last inbidlu. Fl-opinjoni tiegħi ma nħoss li l-Gvern onora u ħadha bis-serjetà din it-tip ta' problema. Forsi kellu problemi li oħra li ju priority salih. Din is-sitwazzjoni qed taffettwa madwar 180 familja. Fil-kuntratt qed ituna ħafna regolamenti li ħafna minna ħajbatu fejn jistgħu wkoll anke jingħalqu xi banek. Għalija dan xogħol il-Ministru Fenek immissura l-agreement tagħna qabel iffirma l-kuntratt tagħhom għal 10 snin. Li sar kien nies, sal-Prim Ministru ħażieda f'da 7 snin, aħna 7 snin uriduna niffirmaw għal 10 snin oħra, bl-istess commission ta' 7 snin ilu. Ma naċċettawx dal-agreement nitilfu x-xogħol tagħna ma kulħadd jibża x-xogħol tiegħu.